Residenti fil-Gargur qed jispiċċaw jiġbru qtates mejta mit-triq, hekk kif numru ta' klieb qed jintelqu barra matul l-lieli, filwaqt li residenti mhu qed isibu l-ebda għajnuna minn dawk responsabbli biex jgħinu l-annimali. Minħabba n-nuqqas ta' azzjoni, residenti qed jispiċċaw qattaw il-lejl imqajmin biex igerxu lil klieb ifferoċċjati u ta' periklu, mhux biss qtates iżda wkoll għal-nies li jiltaqgħu magħhom, kif jgħidilna wieħed mir-residenti. Aħna hawnhekk dejjem għallifna l-annimali spejjeż tagħna, dejjem ikkultivajnihom u ndukrajnihom u qatt ma nippretendu li dawn l-affarijiet jiġru kemm għall-annimali u anke għan-nies li jiġu hawn għar-residenti li jkunu ta' periklu li daw eventwalment qed jagħmlu massakru kważi kull lejl u anke matul il-ġurnata. Fl-aħħar jiem, diversi residenti fil-Gargur ilmentaw fuq il-medja soċjali u Net News li madwar 7 klieb qed jitħallew jiġru barra weħidhom mingħajr ċinga u b'konsegwenza li numru ta' qtates li jgħixu barra qed jinqatlu minnhom. Ir-residenti stqarrew Net News li diversi annimali diġà kienu maqtula u dan se jibqa' jsir jekk ma tittieħedx azzjoni minn dawk responsabbli. Persuna li tkellmet magħna qalet li kemm il-darba kkuntattjaw lill-Animal Welfare iżda beqgħet ma ttieħdet l-ebda azzjoni. B'rabja kbira, residenti komplew jgħidu li membri tal-Animal Welfare marru fil-post u minkejja li nataw l-informazzjoni sħiħa tax-ġara baqa' ma sar xejn. Ir-residenti qalu li għamlu kuntatt u ddeċidew li jitkellmu magħna għax din kienet l-unika triq li kien baqalhom. Dal-lejl, prattikament, għamilna sa xi 3:30 fil-għodu. Il-maħnijom, però ħafna aktar qabel bħala ħin. Sa ġie kien hawn resident hawnhekk li daw il-maħnijom u wieħed minn daw il-klieb mar jagħmel għaliha. Daw ħarbu jiġru daw il-klieb imbagħad f'daqqa waħda ishom tnafru għax konna residenti kważi kollha ta' dit-triq. Bidieqa kbira, residenti qalu li huma ta' kuljum jisimgħu u jieħdu ħsieb dawn il-qtates, iżda b'dispjaċir qed jispiċċaw jerfgħu dawn il-qtates mit-triq bla ħajja biex jidfnuhom.